L-ispiża tal-Gvern għall-operat tal-Isptar Ġenerali Tgħawdex u l-Isptar Karen Grech mingħajr steward hija ogħla mill-ispiża li kien ħallas il-Gvern lil-steward meta kien imexxi dawn iż-żewġ sptarijiet. Iddikjara dan id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn it-tlieta filgħaxija fil-Parlament meta ċara ċifri brabta mal-operat ta' dawn iż-żewġ sptarijiet anke fi sfond ta' artikli skorretti li deru f'ċertu gazzetti. Meta l-Isptar Ġenerali Tgħawdex u Karen Grech li St. Luke's huwa parti fejn jidħol il-cost center huwa parti minnu kienu jitmexxew mill-konċessjonarju minn steward. Il-Gvern kien iħallas submission waħda. Kien iħallas jiġifieri pakkett wieħed skont il-konċessjoni u dik kien ikun fiha kollox. Meta issa la darba dawn l-isptarijiet ġew lurant il-Gvern u allura saru entitajiet bħall-entitajiet l-oħrajn bħall-isptarijiet l-oħrajn illi hemm fil-Kura Nazzjonali tas-Saħħa. Issa il-line items issa ma baqgħux line item wieħed sħiħ, imma hemm line items differenti li rigwardjaw l-Isptar Ġenerali Tgħawdex u l-Isptar Karen Grech. Huwa rimarka kif is-sena li għaddiet kienet sena sħiħa li matula dawn iż-żewġ sptarijiet kienu qed jitmexxew minn steward. Da filwaqt li din is-sena rat l-ewwel ftit xhur jitmexxew minn steward u l-kumplament mill-Gvern wara li ħal kontroll ta' dawn l-isptarijiet. Is-sena d-dieħla se tkun sena sħiħa mingħajr steward bit-tmexxija b'mod sħiħ se tkun tal-Gvern. Għall-Isptar Ġenerali Tgħawdex hemm il-line item 5862 5862 illi huwa għas-sena li ġejja ta' kważi 43 miljun. Għall-Isptar Karen Grech hemm il-line item ta' 5863 5863 illi huwa ta' 30 miljun. Però ma dawn trid iżżid żewġ line items oħra illi fi żmien li kienu taħt steward daw żewġ sptarijiet ma kien jitħallas xejn fihom. U dawn huma il-7611 li hemm 9 miljun fih u 7612 li hemm miljun ieħor fih. Meta wieħed iqis dawn l-erba' line items isib li s-sena li għaddiet is-somma li ntefqet fuq dawn iż-żewġ sptarijiet kienet ta' 69 miljun u 900,000 euro, kważi 70 miljun. Din is-sena li rat it-tmexxija kemm ta' steward u kemm tal-Gvern, in-nefqa kienet ta' 79 miljun u 500,000 euro. Is-sena d-dieħla mingħajr steward, in-nefqa se tkun ta' 84 miljun u 100,000 euro. Jiġifieri jekk tqies, sena sħiħa ta' Vitals li tiġi kważi 70 miljun. Sena sħiħa mingħajr Vitals 84 miljun, issib illi fil-fatt il-figura illi iżdaw l-erba' line items li jiena semmejt, illi jkopru dak kollu li hemm fl-Isptar Ġenerali Tgħawdex u Karen Grech. Issib mingħajr il-pagi, il-pagi kulħadd qed jgħid illi m'hemmx diffikultà fuqhom dawn. Issib li l-spiża tal-Gvern għal dawn iż-żewġ sptarijiet mingħajr steward hija fil-fatt ogħla mill-ispiża li kien ħallas il-Gvern lil steward meta kien imexxi dawn iż-żewġ sptarijiet.